Il-GRTU li tirrappreżenta s-sidin tal-pompi tal-petrol wissiet li tista' tieħu azzjonijiet fil-ġranet li ġejjin wara li l-Gvern kompla kaxkar saqajh dwar għajnuna lil pompi tal-petrol biex ikunu jistgħu ilaħqu ma' ħtiġijiet infrastrutturali rikjesti mill-liġi li jridu jkunu daħlu fis-seħħ sa mhux aktar tard mill-2020. Fl-istqarrija l-GRTU qalet li mhux tali d-diskussjonijiet li ilhom għaddejjin mill-2014 ma waslu mkien iżda l-Gvern issa qed imur lura fuq dak li kien diġà miftiem sa issa. Fl-2014 il-GRTU preżentat studju dettaljat minn kumpanija indipendenti dwar ħtiġijiet ta' dawn l-operaturi. Iżda fil-waqt li saru bosta laqat mal-Ministru Joe Mizzi sabiex il-pompi tal-petrol ikollhom l-appoġġ meħtieġ, il-GRTU qalet li jidher li l-Ministru Mizzi qed jilab żmien u qed imur lura fuq il-progress li diġà sar. Dwar dan tkellem ukoll il-President tal-GRTU Paula Bela f'kummenti waqt il-programm NetAM u qal li l-operaturi se jkollhom jonfqu bejn €900,000 u €700,000 biex jagħmlu l-bidliet infrastrutturali meħtieġa. Up 2020 jridu jagħmlu refurbishment tal-pompi tagħhom. U l-refurbishment ta' kull pompa qed bejn €900,000 u €700,000 kull pompa. Meta tinsewx li aħna kulħadd qed jgħid li sal-2025 jew 2030 id-diesel u l-petrol ħajspiċċa. Jridu għandhom situazzjoni li taħad għamel refurbishment ta' daw il-pompi u inti ma tafx il-futur tiegħek x'inhu. Imma rħilu dak huwa sogru li l-istedjen tal-pompi tal-petrol lesti li joħduh imma huma lesti wkoll li jridu jieħdu l-kompens xieraq tax-xogħol li jagħmlu. Għaldaqstant il-GRTU ma teskludix li jkun hemm xi azzjonijiet mill-operaturi tal-pompi tal-petrol fil-jiem li ġejjin.